Il-proġett DeepFear se joffri titjib tal-kwalità tal-immaġni tal-wiċċ miġbudin minn kameras tas-CCTV fil-ġlieda kontra l-kriminalità. Dan kollu grazzi għal ħidma tar-riċerkaturi fih dan id-Dipartiment tal-Komunikazzjoni u l-Inġinerija Kompjuterizzata fil-Fakultà tal-ICT tal-Università ta' Malta u Ascent Software Limited. Il-proġett li rċieva madwar 185,000 euro u finanzjat minn Fusion, il-Programm Nazzjonali ta' Finanzjament tar-Riċerka u l-Innovazzjoni li huwa amministrat mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u Teknoloġija l-MCST. F'attività li ħabbret dan tkellem iċ-Chairman tal-MCST, Dr. Tonio Portuguese, li qal li l-Kunsill se jkompli jistinka iżomm u jtejjeb l-irwol importanti tiegħu billi jesplora inċentivi u miżuri fl-oqsma tar-riċerka u l-innovazzjoni. Il-Professur Joanna Bela, investigatur prinċipali tal-proġett, qal li l-pont bejn il-limitazzjoni tat-teknoloġiji tagħna u l-potenzjal vasta viżjoni b'riżoluzzjoni għolja irawwem għarfien aktar ċar u teħid ta' deċiżjonijiet informati. Jew oġġett jew persuna fir-ritratti u fil-video ma jkunux ċari, ġieli jkunu sfokati pereżempju. Allura aħna użajna teknoloġija jgħidulha deep learning li hija parti minn intelligenza artifiċjali biex inkun nistgħu niċċaraw dawn ir-ritratti u l-videos. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zopparditanti tkellem dwar l-importanza li jintużaw teknoloġiji ġodda bħall-intelligenza artifiċjali għal ġid tal-pubbliku. Proġett interessanti ferm, iffinanzjat minn fondi pubbliċi li laħqu madwar il-185,000 euro, fondi immaneġjati bil-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija li huwa proġett li din id-darba jirrigwarda il-kriminalità u ż-żamma tal-ordni pubblika.